284 immigrant li ddaħlu f'pajjiżna wara li għamlu numru ta' ġimgħat abbord il-bastimenti tal-Captain Morgan fost oħrajn se jkunu relokati f'pajjiżi tal-Unjoni Ewropea. B'dan l-iżvilupp ifisser li 2/3 tal-immigranti li ddaħlu f'pajjiżna fil-lejl ta' bejn is-6 u s-7 ta' Ġunju li għadda se jiġu relokati minn pajjiżna. F'istqarrija l-Gvern ta' Malta spjega li n-negozjati relokazzjoni bdew meta l-portijiet Maltin kienu magħluqa matul il-perjodu ta' emerġenza għas-saħħa pubblika. Sigħat wara li dawn l-immigranti ddaħlu, il-Prim Ministru Robert Abela kien irremarka li minnu fih intensifikat ħidma għar-relokazzjoni tal-immigranti. Il-Gvern qal id-deċiżjoni li Malta żomm l-immigranti fuq dawn il-bastimenti ittieħdet fl-eqel tal-pandemija meta pajjiżna ma setax joffri post sigur għal persuni li jaslu Malta regolarment bil-baħar. Dan sar ukoll fid-dawl tal-pressjoni fuq iċ-ċentri tal-immigranti fosthom fl-ikbar ċentru li kien magħluq bi kwarantina. Il-Gvern fakkar li Malta ma kienx l-unika pajjiż fil-Mediterran li użat vapuri għal dan l-iskop hekk kif stati membri oħra ħadu inizjattivi biex irrażnu l-pandemija f'ċentri tal-immigranti. Il-Gvern qal li beda l-proċess biex l-ewwel grupp ta' 204 migranti jiġu relokati lejn pajjiżi l-oħra. Fil-każ ta' 80 immigranti ieħor hemm impenn politiku bejn Malta u l-membri stati konċernati li se jkun segwit mill-Kummissjoni Ewropea. Il-Gvern aċċenna li minn barra l-ħidma biex l-immigranti jiġu relokati, bdiet ukoll ħidma biex immigranti minn pajjiżi meqjusa bħala siguri ikollhom il-proċess tal-ażil tagħhom maġġel. Ukoll bħala Gvern qegħdin naħdmu ħafna sabiex dawk il-persuni illi waslu f'Malta fl-aħħar ġimgħat u xhur illi ma jistħoqilhomx illi ikunu hawnhekk għaliex l-applikazzjoni tagħhom għal protezzjoni internazzjonali ma kienx aċċettata, qegħdin naħdmu wkoll sabiex anke dawn jitilqu minn Malta għaliex ma jkollhomx dritt illi jibqgħu jirresiedu f'pajjiżna. Immigranti fuq bastiment minnhom kienu ħolqu protesti u kommozzjoni minħabba l-fatt li kienu qed jinżammu fuq il-baħar. Is-sitwazzjoni kienet eskalat tant li l-membri tal-ekwipaġġ u l-kaptan kienu kostretti jiċċalqu mill-pożizzjoni tagħhom jidħlu fl-ibħra territorjali ta' Malta. Malta dejjem saħqet li tonora l-obbligazzjonijiet internazzjonali tagħha anke biex issalva l-ħajjiet iżda mal-Ewropa ċċennat ukoll li l-pis tal-immigrazzjoni jrid jinqasam mal-Istati membri fġieħ il-valur ta' solidarjetà li l-Unjoni Ewropea tħaddan. Din l-operazzjoni maħsuba biex tevita riskji marbuta mas-saħħa pubblika swiet €1,700,000 u l-Gvern Malti għadu għaddej b'taħdidiet bilan li jikseb fondi Ewropej. Il-Gvern fakkar kif kien assigura li jsir it-testjar mediku tal-immigranti kollha li kienu abbord dawn il-bastimenti u ħadd mill-immigranti ma riżulta pożittiv għal COVID-19. Spjega li preżenza ta' sigurtà 24 siegħa kuljum kienet essenzjali u kien hemm medja ta' 12 l-uffiċjal ta' sigurtà f'kull ħin tal-ġurnata għal 7 fil-ġimgħa. L-ispiża tinkludu wkoll kirja mhux biss ta' bastimenti tal-Captain Morgan, iżda anke bastiment tas Supreme Travel filwaqt li kien hemm spejjeż ukoll marbuta ma' ikel, xorb, prodotti sanitarji u ħwejjeġ fost oħrajn. Il-Gvern qal li jibqa' kommess li r-relokazzjoni tkun prinċipju ewlieni tal-politika Ewropea l-aktar f'dan il-mument importanti fejn qed jiġi diskuss il-Patt Ewropew dwar l-immigrazzjoni u l-ażil. Fl-istess waqt Malta se tkompli taħdem mal-Libja sabiex tiġi indirizzata l-isfida tal-immigrazzjoni minn kmieni sabiex jiġi evitat it-terf ta' ħajjiet fil-Mediterran u jiġu miġġielda traffikanti tal-bnedmin. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.